il-Gold Award. Din il-kategorija hija sponsorjata mill-Fondazzjoni Tumas Fenek għall-Edukazzjoni fil-Ġurnaliżmu. Din is-sena il-ġurija tmexxiet mill-President Emeritu Dr. Mary Louise Colejro Preca u bħala membri kien hemm is-Sinjuri Franz Girxi u Mario Schiavone. Nistiedel l-eċċellenza tiegħu il-President Emeritu Dr. Ugo Mifsud Bonnici li huwa il-President tal-Fondazzjoni Tumas Fenek għall-Edukazzjoni fil-Ġurnaliżmu biex fin-nuqqas tal-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca jaqra il-motivazzjoni li waslet għall-għażla finali meħuda mill-Bord tal-Ġurija tal-Gold Award. Kif tafu, il-President jispiċċa eċċellenza. Baqalek ħafna anti, tajjeb, ma meta jispiċċa President, nitolbuh ikun il-President tal-ġurija li tażel dal-premju. Issa is-Segretarju tal-Fondazzjoni Tumas Fenek għall-Ġurnaliżmu, is-Sur Tony, l-Ambaxxatur Tony De Bono, se jaqra dak li kienet se taqra Mary Louise Colejro Preca. Onur kbir. Eccellenza, Presidenta Malta, Eccellenzi, mistednin distinti, Sinjuri, ħbib. Kien ta' onur għalija li nippresedi il-Bord tal-għażla għal Gold Award 2019. Onur li jiġi moti ta' kull sena mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin u li jiġi sponsorjat mill-Fondazzjoni Tumas Fenek għall-Edukazzjoni fil-Ġurnaliżmu. Għalhekk, fil-waqt li rrid nifraħ lill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin għal din l-inizjattiva annwali, rrid ukoll nirringrazzja lilkom u lill-Fondazzjoni Tumas Fenek tal-fiduċja li tawni biex flimkien mal-kollega tiegħi, is-Sur Franz Girxi u s-Sur Mario Schiavone, naslu għal deċiżjoni li ma kienx faċli, għaliex dawk nominati kollha kienu nies ta' kalibru u stoffa fil-qasam tal-ġurnaliżmu Malti. Irrid ukoll nieħu din l-opportunità biex nirringrazzja lis-Sur Tony De Bono, il-Viċi President tal-Fondazzjoni Tumas Fenek, li ffaċilita s-sapport amministrattiv lill-Bord tal-Għażla. Il-ġurnaliżmu huwa vokazzjoni. Min jidħol għal dan ix-xogħol bla dubju irid ikun dedikat. Irid ikun kapaċi jirrispetta l-intelligenza tal-qarrejja tiegħu, jew tagħha, jew tal-udjenza li jkollu jew ikollha. Irid ikun jifhem, japprezza u jgħoss it-tixrid tal-informazzjoni fattwali. Il-ġurnaliżmu għandu wkoll rwol qawwi edukattiv. Fuq kollox il-ġurnaliżmu etiku u korrett jisaħħaħ id-demokrazija. Il-persuna li nażlet din is-sena uriet minn kmieni li għaliha il-ġurnaliżmu kien ifisser dan kollu. Hija persuna li ħadmet il-fuq minn 50 sena fil-ġurnaliżmu. Bdiet mill-qiegħ tal-iskaluni tas-sellu sakemm laħqet l-ogħla waħda. Wara karriera twila bħala ġurnalista ingħata l-kariga ta' editur ta' waħda mill-gazzetti ewlenin f'pajjiżna. Ir-rebbieħ tal-Gold Award 2019 ħadem ukoll għal diversi snin bħala editur parlamentari u korrispondent ta' żewġ aġenziji tal-aħbarijiet barranin. Ix-xogħol ġurnalistiku ġabu f'kuntatt ma' bosta nies Maltin u barranin ġejjin minn kull qasam tal-ħajja. Għalkemm din il-persuna dejjem kellha l-fehmiet tagħha ista ddistingwit ruħha għas-sens ta' oġġettività li biha ħadmet, tant li bħala editur ta' spazju lil numru kbir ta' opinjonisti biex jesprimu il-fehmiet diversi tagħhom u anke f'xi drabi fehmiet kontroversjali. Dan l-editur għamel mill-ġurnal li kien imexxi font ta' tarif dwar prattikament kull aspett tal-ħajja u tas-soċjetà Maltija. Żviluppa l-ġurnal f'diversità sħiħa ta' oqsma, ta' spazju għal diskussjonijiet fuq l-ekonomija, il-kultura,
il-wirt storiku u kulturali, ir-reliġjon, l-edukazzjoni, id-drittijiet tal-konsumaturi, il-qasam soċjali, etc. Spiss kien ukoll jagħti l-opportunità lil studjużi Maltin u anke barranin biex jippubblikaw għall-ewwel darba ir-riċerka tagħhom dwar l-istorja u aspetti oħra tal-ħajja Maltija. Kien jiżgura li l-attivitajiet kulturali f'Malta jingħataw l-ispazju li jixirqilhom. Fir-rapportaġġ tal-aħbarijiet li kienu jixxandru fil-gazzetta li kien imexxi, kien jinsisti li għandhom jingħataw il-fatti u li għandhom jinstemaw in-naħat kollha. Prova ċara tas-suċċess tiegħu kien il-ġurnal li kien imexxi kiber b'mod straordinarju, mhux biss fin-numru ta' paġni iżda wkoll fil-beħ ta' kopji u fir-riklamar. Ir-rebbieħ ta' din is-sena spiss kien u għadu sal-lum meqjus bħala wieħed mill-opinjonisti ewlenin f'pajjiżna u għalhekk jiġi mistieden f'diversi programmi fuq il-mezzi tax-xandir. Bla dubju, hemm ħafna aktar xi ngħid dwar din il-persuna, ir-rebbieħ tal-Gold Award 2019. Il-kontribut tat fil-qasam ġurnalistiku Malti huwa wieħed profond u fuq medda twila ta' żmien, aktar minn 50 sena. Is-sem ta' din il-persuna f'dan il-qasam importanti huwa kbir u memorabbli. U għalhekk il-lejla se nagħtu ġieħ mistħoħ permezz tal-Gold Award 2019 lis-Sur Lawrence Grech. U hekk l-isturent li depono du kif ħabbar ir-rebbieħ. L-eċċellenza tagħha komplit tajt. Grazzi Lawrence. Grazzi Lawrence tax-xogħol ivvokat u dedikat li għamilt tul ħajtek fil-qasam ġurnalistiku Malti. L-Ambaxxatur Anthony De Bono li huwa l-Viċi President tal-Fondazzjoni Thomas Fenech għall-Edukazzjoni fil-Ġurnaliżmu qed jippreżenta wkoll il-ktieb Il-Gross kontribut letterarju lis-Sur Lawrence Grech. Nawgurawlek ħafna mill-qalb. Nistidnukom jew tistgħu tieħdu postkom, grazzi. Ninsab tassew onorat. Grazzi Eccellenza. Dal-onur prestiġjuż. Nirringrazzja ovvjament l-Istitut tal-Ġurnalisti, l-Fondazzjoni Thomas Fenech u anki naturalment l-ġurija kapeġġata mill-President Kolir Preka u ovvjament l-persuna li nominatni. Dan l-onur se neqa' huwa tielet raġuni li għalih se neqa' niftakar din il-ġurnata tal-20 ta' Lulju. Għaliex 50 sen ilu, fil-għodu ta' 50 sen ilu, miet il-papa tiegħi li kien li ħeġġiġni nidħol fil-kamp ġurnalistiku. Però dik l-aħbar ta' niket fil-għaxija mbagħad kienet aħbar ta' ferħ, saret aħbar ta' ferħ għaliex kif nafu il-bniedem niżel fuq il-qamar għall-ewwel darba. U illum qed jiċċelebraw mad-dinja kollha dan l-avveniment storiku, anki grazzi rajnieh segwejnieh grazzi għall-xogħol tal-ġurnalisti televiżivi mid-dinja kollha. Il-ġurnaliżmu kif smajna huwa professjoni li tirrikjedi ħafna sagrifiċċju, ħafna xogħol, ħin u dedikazzjoni imma wkoll li jagħti sodisfazzjon. Jiena ngħid għalija ħadd sodisfazzjon kbir. Sibt il-milja tiegħi propju f'dal-qasam ta' ġurnaliżmu, sirt naf ħafna nies u minn kwalunkwe qasam tas-soċjetà. U f'dan ix-xogħol jiena nirringrazzja speċjalment il-żewġ għalliema tiegħi f'da x-xogħol, is-Sur George Sammut li kien editur tas-Sunday Times qabli u anki l-Sur Tony Montanaro, ġurnalist veteran li wkoll kien għallimni dwar il-reportaġġ parlamentari. U nirringrazzja wkoll ovvjament lil dawk kollha li ħadmu miegħi jew li ħdimt magħhom, imma fuq kollox nirringrazzja lil Marti Liljen li qegħu preżenti
illi qasmet miegħi s-sagrifiċċji u anke sa ċertu punt li tlet uliedi. Ningrazzjakom tassew. Grazzi lilek u nawgurawlek mill-ġdid.